Il-kelma transformazzjoni tfisser ħafna, tista' tfisser it-traġiet li kull wieħed u waħda minna jagħmel biex sa fl-aħħar isir il-persuna li dejjem xtaq isir. Għal faxxa partikolari tas-soċjetà din hija realtà kemm xejn aktar diffiċli li jaffaċċjaw kuljum. Bid-dokumentarju Transformazzjoni, il-Malta Gay Rights Movement se titfa' dawl fuq 4 realtajiet possibbli ta' persuni transgender f'Malta. Karwana li fassal id-dokumentarju fisser minn fejn ġitu l-idea li jibni storja fuq ir-rakkonti ta' 4 persuni fil-komunità transgender. Għax normalment meta naħsbu fuq persuna trans forsi ġina xi immaġini speċifika u naħsbu fuq il-persuna bħala persuna trans biss, qisu l-ħajja ta' persuna trans iddur biss mal-identità trans tagħhom. Imma aħna ridna li nuru li fil-verità l-persuni trans bħali nistudjaw, morru l-iskola, morru għax-xogħol, għandna l-hobbies, reliġjoni differenti, kulur tal-ġida differenti, u ridna nuru illi bħala persuni trans, bħal persuni kollha oħra fis-soċjetà għandna l-ħajja tagħna. Karwana qal ukoll li l-vjaġġi tal-4 parteċipanti huma l-koll differenti. Bin il-parteċipanti hemm ftit differenza. Hemm Brenda li għandha 49 years, 49 sena, ir-realtà tagħha ta' din ngħidu 30 sena ilu meta tibda tiskoprilek innifsek. U il-parteċipanti li għadhom iktar żgħar, naraw persuna li għandu 18 sena, ir-realtajiet huma differenti ħafna. Naraw kif Brenda pereżempju iktar ma' sħaba kienu jkunu gruppi kbar, kienu jaffaċċjaw ħafna iktar stigma fis-soċjetà. Qal ukoll li grazzi għal liġijiet progressivi li għadda l-Gvern fl-aħħar snin biex il-komunità LGBTIQ tgawdi mill-ugwaljanza assoluta għenu ferm, iżdissa il-komunità stess trid tkompli tiġġieled l-istigma. Sieħbi din il-ġimgħa kien sejr lura d-dar, xi ħadd wafqu, ġibidlu l-basket qattaħħulu għajru bil-kelma li nużaw Malta u beżaqlu. Kien ħajattakka fiżikament imma mbagħad ħarab jiġri u x'kien sieħbi ħares lura biex jara għalfejn dan il-persuna flok sawtu ħarab jiġri nduna kien hemm in-nies. Ġifieri da letteralment ġifieri persuna fit-triq ġast sejjer id-dar ġie attakkat hekk għax jidher li mhux persuna straight u cisgender. Iltqajna wkoll ma' Reb Xiberras, waħda mill-parteċipanti tad-dokumentarju li se tirrappreżenta b'mod eċċellenti faxxa oħra tal-komunità transgender f'Malta li kim sejħa non-binary. Jiena persuna li ma nidentifikax mal-ebda ġeneru. Dan ifisser li inti jkollok is-sess, il-bioloġija u inti jkollok il-ġeneru li tidentifika miegħu. Il-ġeneru tidentifika miegħu hija hawnhekk u l-bioloġija hija l-bqija ta' ġismek. Reb qalet li minkejja l-isfidi jidher li bosta membri tal-pubbliku huma lesti jedukaw ruħhom dwar ir-realtà ta' din il-faxxa tas-soċjetà, spjegat li d-differenza tista' tkun anke b'azzjonijiet żgħar bħal sempliċiment x'tip ta' lingwaġġ nużaw. Irrid ikun hemm għarfien u allura meta ma kienx hawn għarfien għal tul ta' żmien, nemmen ukoll li trid tifhem il-bqija tas-soċjetà li dawn trabbew li jaraw l-affarijiet iswed jew abjad u allura issa qed jiġi xi ħadd jgħidilhom isma' m'hemmx iswed u abjad imma hemm actually il-gris fin-nofs ukoll. U din tiġi riflessa fil-lingwa. Id-dokumentarju Transformazzjoni se jintwera fi Spazju Kreattiv nhar il-ġimgħa 6 ta' Settembru. Idħul huwa mingħajr ħlas. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.